Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Kuti l-eżis l qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Roħ Bridget Kakija. U llum fil-vers ta' qabel il-Vanġelu il-kelma tal-Alla ser tfakkarna li Ġesu huwa triq il-verità u l-ħajja. Jew nitolbu l-Mlejja tina l-grazzja biex matul dan is-sagrament tal-Quddisa ikonna verament laqgħa ma' dan Ġesu u narfu aktar bħala triq tagħna, bħala l-verità tal-ħajja tagħna, bħala l-istess ħajja tagħna. U biex nitħejju tajjeb għal din laqgħa ma' Ġesu, ejjew issa nofru lilna nfusna bħala midinbin quddiem il-mulej. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib ta' Kohelet. Offruwa tal-fruħat jgħid Kohelet, offruwa tal-fruħat, kollox fruwa. Xiq li għandu l-bniedem mit-taħbit tiegħu kollu li jġarrab taħt ix-xemx. Ġenerazzjoni tmur u oħra tiġi, imma l-art tibqa' għal dejjem. Ix-xemx titla, ix-xemx tinżel u taġġel lejn mnejn titla'. Jonfoħ ir-riħ lejn nofsinhar u lejn it-tramuntana jdur u jerġa' lura lejn it-tidwir tiegħu. Ix-xmajjar kollha lejn il-baħar jiġru, iżda ma jinteliex il-baħar bihom. Minejn ikunu bdew il-mixja tagħhom l-hemmhekk ix-xmajjar jerġgħu imorru. Kollox fih it-taħbit tiegħu u dan il-bniedem ma jasalx li jfissru. L-għajn ma tixbax tara u ma timtela qatt bis-smieħ il-widna. Dak li ġa sar u dak li għad isir, li ġara huwa dak li għad jiġri. Xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid ara din ħaġa ġdida? Le, din diġà kienet fi żminijiet qabilna. La dak li sar qabilna ma niftakru, lanqas niftakru dak li jsir warajna. Il-kelma tal-mulej. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Int traġġa l-bniedem lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jidbiel u jinxef. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dullejna mulej kemm saddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħadkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, wettqilna int ix-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Alleluja, alleluja. Jiena hu it-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jdur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien dawn il-ġrajja kollha waslu f'widnejn Erodi it-Tetrarka u beda jitħasseb. Għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal li l-Ġwanni qtajtlu rasu, menna minnu li fuq qiegħed nisma' dan kollu u beda jfittex li jarah. Il-kelma tal-mulej. Hekk illum il-ħsieb qasir tagħna nixtieq li nirriflettu ftit fuq dak li qrajna qabel il-Vanġelu. Hekk il-vers li ħafna drabi ikun kelma qawwija mill-kelma talla li tibqa' għaddejja. U f'dan il-vers illum meħud mill-Vanġelu ta' Ġwanni qrajna hekk. Jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja, jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Hekk f'dan il-vers qasir nistgħu ngħidu li għandna il-ħajja sħiħa tagħna l-insara, anzi ta' kull bniedem. Għandna d-destinazzjoni li aħna msejħin biex immorru għand il-missier. Is-sens li mmorru għand il-missier ifisser li s-sejħa tagħna hi li ġurnata waħda nkunu maquda ma' Alla fis-sema. Però din id-destinazzjoni tal-ħajja tagħna l-għana ħari mhux xi ħaġa li ngħixuha biss fil-futur wara din il-ħajja. Imma jsejħa biex nibdew ngħixuha minn issa. Ngħixuha minn issa billi fuq l-eżempju ta' Ġesu aħna ngħixu ta' kuljum skont ir-rieda tal-missier. Billi ta' kuljum ngħixu maquda miegħu. U l-mistoqsija tiġi imma kif jien nista' ngħix din il-ħajja skont ir-rieda tal-missier. Il-kriterju biex jien ngħix ħajti skont ir-rieda tal-missier u Ġesu. Kif qalilna hu stess jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. It-triq xi tfisser? It-triq tfisser li jekk jien irrid nagħmel ir-rieda tal-missier, din min isser nagħmilha bil-qawwa tiegħi, imma bil-qawwa ta' Ġesu permezz tal-passjoni tiegħu, kif ukoll bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li Ġesu bagħat fija. Ġesu qalilna jien hu l-verità. Jiġifieri l-kriterju għandu jkun dak li għallem u għamel Ġesu. Jekk jien niġi fid-dubju dwar dak li għandi nagħmel jew x'għandi nagħmel, irrid infittex il-verità skont l-istil ta' Ġesu. U barra minn dan Ġesu jgħidilna li hu l-istess ħajja. Kif nafu l-kelma talla tgħallimna li aħna maħluqin ġbija talla. U ġbija talla hi Ġesu, Ġesu l-istess ħajja fina. Għalhekk jew illum nitolbu l-missier biex din il-verità narfuha u din nistgħu narfuha fil-ħajja sempliċi tagħna ta' kuljum. Billi kif għamel Ġesu kif dejjem ngħidu inkomplu nfittxu r-rieda ta' Alla fil-ħajja tagħna. Li ma rieda ma tkunx xi ħaġa fil-bogħod imma tkun nħarsu lejn iċ-ċirkustanza li nkunu ngħixu fil-ħajja ta' kuljum u nsaqsu l-mulej, nsaqsu l-ispirtu li hemm fina imma inti xi trid minni, xi tridni nagħmel, kieku Ġesu kien minflok x'kien jagħmel. Għalhekk jew issa noqogħdu mument fiskiet naraw iċ-ċirkustanza li fiha ninsabu u nitolbu il-mulej jibgħat fina l-ispirtu tiegħu biex narfu r-rieda tal-missier. Ejja nqumu bil-wifqa u nresqu t-talbiet tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanin għall-Knisja għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti biex il-Knisja twassalna għalik li inti triq il-verità u l-ħajja. Nitolbu.
Tolbuk missier ħanin għalina l-koll fi ċirkustanzi kollha li aħna ninsabu fihom. Tolbuk missier ħanin biex f'kull ċirkustanza nfittxu dejjem ir-rieda tiegħek. Nitolbu. Missier ħanin nirringrazzjawk tal-li ntbattilna f'qalbna l-Ispirtu tiegħek jgħajjat Abba Missier. Tolbuk missier ħanin għatina d-don u l-erf li narfu u nisemgħu il-leħen tal-Ispirtu tiegħek minn il-ħna oħra li jistgħu jkunu jmexxuna. Nitolbu. Tolbuk missier ħanin għall-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, kemm b'mod fiżiku kif ukoll b'mod virtwali. Jaqaf magħhom u kun int id-dawl tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fi ħniena tiegħek mulej għall-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru f'fidi minn qalbna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax int fi ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bagħtilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej tilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġerat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħu.
Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqdu. U mitxokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ fir-Roħ Bridget. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk. Għad lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej inti tmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tiba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġieba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.